Nixtieq li fil-budget Għawdex ma jkunx afterthought, dan kien is-sentiment li esprimiet l-avukat Nadia Vella waqt dialogu fin-Nadur Għawdex organizzat mill-Partit Nazzjonalista. Vella bdiet id-diskors tagħha billi titkellem dwar il-problemi marbuta mal-qorti ta' Għawdex. Hija saħqet fuq l-importanza ta' aċċess għall ġustizzja għal kulħadd, speċjalment għal dawk bi problemi ta' mobilità. Hija rrimarkat li hawn persuni li jbatu biex ikunu preżenti fl-awla minħabba n-nuqqas ta' faċilitajiet adekwati. Madankollu hija sostnit ukoll li d-dokumenti tal-qorti għandhom ikunu miġbura f'post wieħed għax bħalissa dan mhux qed jiġri u li l-awliet huma żgħar wisq b'vittmi u akkużati spiss isibu ruhom jistennew ħdej xulxin. Vella tkellmet ukoll fuq is-sigurtà f'Għawdex fejn esprimiet tħassib dwar l-għeluq tal-ases tal-pulizija f'ċertu lokalitajiet. Hija rrimarkat li l-asta tan-Nadur bħalissa hija magħluqa minħabba l-filming ta' film u sostniet li dan qed ipoġġi lill-komunità f'sitwazzjoni diffiċli. Vella qalet li l-għeluq tal-ases tal-pulizija jagħmel ħsara lis-sigurtà taċ-ċittadini, speċjalment f'postijiet ta' divertiment, u appellat għal aktar investiment fis-sigurtà pubblika. Vella temmet billi appellat biex Għawdex jiġi trattat bħala reġjun sħiħ u mhux biss bħala distrett elettorali, waqt li esprimiet ix-xewqa tagħha li din tkun riflessa fil-budget li jmiss. Nixtieq illi fil-budget Għawdex ma jkunx afterthought, ma jibqax aktar meqjus bħala distrett elettorali sempliċement, imma Għawdex għandu jitqies bħala reġjun. Għawdex għandu jkun imdaħħal f'kull aspett, f'kull qasam. Waqt id-dialogu tkellem ukoll il-Perit Edward Cherry li tkellem dwar il-built environment fil-Gżejjer Maltin. Matul l-intervent tiegħu huwa saħaq li jekk l-ambjent mibni ma jkunx maħsub sewwa, jista' jagħmel ħsara lil komunitajiet. Huwa enfasizza li l-kwistjoni mhix jekk għandniex bini, imma aktar kif dan qed jiġi ddiżinjat u mibni. Cherry ddiskuta wkoll ir-riżultat ta' stħarriġ xjentifiku li sar fl-2022 fejn il-maġġoranza tal-pubbliku esprimew tħassib dwar żvilupp eċċessiv u bini għoli, speċjalment f'żoni protetti. Minn mistoqsijiet magħmula fl-istħarriġ 99% ta' dawk li wieġbu qalu li għandhom dritt li jibnu. Iżda 88% qalu li għandhom ukoll ikunu kontrollati meta jagħmlu dan. Cherry enfasizza li r-regolamenti stretti huma essenzjali biex jiġi żgurat li l-iżvilupp ikun sostenibbli u ta' benefiċċju għaċ-ċittadini. In-nies iħoss li għandu impatt l-iżvilupp bil-modi kif semmejt. Iħossu wkoll li għandhom dritt jibnu, però iħossu wkoll li għandu jkun hemm mod regolat dwar kif tista' tibni. U dak huwa l-klu ta' kollox. Illi ikun hemm regolamentazzjoni tajba dwar kif jista' jsir bini u kif dan jista' jkun li jkollu impatt pożittiv fuq iċ-ċittadin. Fl-aħħar Cherry saħaq fuq il-bżonn li tiġi preservata l-uniċità tal-ambjent Għawdxi u appella l-aktar siġar f'żoni urbani li mhux biss jikkontribwixxu għall kwalità tal-arja iżda wkoll jagħtu benefiċċji għas-saħħa mentali u soċjali tal-komunità.